jaf xejn min kien Mikiel Anton Vassalli. Kien Malti bħalek li qatt ma rid iħalli lil martu fidejn il-furbani, lill-artu fidejn il-barrani, għaliex kien Malti tassew, għaliex kien raġel tassew, għax kien iħobbhom tassew. Fuq snin tal-eżilju ta' Vassalli ftit waslet inna informazzjoni biografika, però fitra li kiteb fl-1810 inkluż fiha kien hemm 5 kopji ta' fuljet b'informazzjoni fuq il-kultivazzjoni tal-qoton. X'ikxef dan il-fuljet fuq l-attività ta' Vassalli fi Franza? Jikxef illi Vassalli kien ikabbar il-qoton hemmhekk li kien meqjus b'awtorità tant illi kien jikteb il-kotba lill-bdiewa fuq l-esperimenti li kien jagħmelu. Ngħidu aħna il-qoton meta l-aħjar illi tiżiraw. Jikxef ukoll Kien ilu għaddej bl-esperimenti. ekku fil-fatt jgħid f'dak il-ktejjeb illi meta kien għadu jistudja l-arbi Ruma, qegħdin nitkellmu ġir madwar 10 snin, 15-il sena qabel, kien diġà qed ikabbar il-qoton għalkemm fuq skala iżgħar. U allura nistgħu nobsru kif kien irnexxielu waħdu waqt li qed jistudja l-arbi jippubblika l-grammatika u d-dizzjonarju tal-Malti għaliex kien jagħmel dan ix-xogħol barrani. Li għandu interessanti ma' dan il-ktejjeb tal-qoton illi huwa miktub bil-Franċiż għaliex inkiteb għal-bdiewa Franċiżi. Vassalli kien maħtur bħala l-aġent tal-kultivazzjoni tal-qoton, kien ħatru Napoleon stess, u ma kienx fil-fatt l-uniku ktejjeb ta' Vassalli fuq il-qoton. Fil-fatt minn ittra oħra li kteb fl-1820 apparti li jisqal is-sitwazzjoni f'ira li nsab fiha jagħmel referenza għal ktieb ieħor fuq il-kultivazzjoni tal-qoton. Kemm taħseb li l-esperjenza fit-tkabbir tal-qoton għenet lil Vassalli biex japprezza s-sem li l-sin nazzjonali għandu fl-iżvilupp ekonomiku tal-pajjiż u fl-iżvilupp personali? Għenetu din l-esperjenza lil Vassalli, nafu li għenetu għaliex ftit xhur qabel ma miet kiteb silta verament sabiħa jisimha Stedina li kienet stedina lil Maltin għat-tagħlim tal-qari u l-kitba. U fija jgħid li kull fejn żort 11-il sena fl-Italja u 19-il sena f'wisq artijiet oħra kien qed tal-Franza u għall-Korsika. Jgħid kull imkien rajthom jafu jiktbu u jaqraw bil-sinhom. Jelenkom fil-fatt jisemmi ħaddemin, bdiewa. Ekku, jgħid rajthom fil-meħliet, fir-rbuqa, jiġifieri plural ta' raba, fil-knejjes. U jiena hekk nimmaġina lil Vassalli dan illi kiteb żewġ kotba wieħed ktejjeb verament qasir imma mbagħad ieħor 55 faċċata li tiegħu rebaħ premju. U li qed jirnexxielu jikkomunika mal-bdiewa bil-sinhom. U għax qed ikellimhom bil-sinhom qegħdin jifhmu dak li qed jgħidilhom. U allura l-liqi tagħhom qegħdin jagħtu iktar frott. Qed ikabbru iktar qoton. Qed idaħħlu aktar flus. Ara mela inti taqra xi ħaġa bil-sienek, tifhimha u dik iddawwar vantaġġ għalik, normali din. U dina żgur li għenetu lil Vassalli biex jissaħħaħ fil-fema tiegħu illi jekk xi ħadd irid il-ġid lill-bdiewa Maltin, irid ikellimhom bil-sienhom. Irid jiktbilhom il-kotba bil-sienhom. Issa jekk huma ma jafux jaqraw, irid jitgħallmu jaqraw. U kif se jitgħallmu billi jmorru skola li fihom jitgħallmu kollox bil-Malti, il-ħolma ta' Vassalli. Jiġifieri dawn iż-żewġ kotba tal-qoton jillustraw dan il-pjan ta' Vassalli. Għaddi kif semmejt il-kitba Stedina li bażikament hija ġabra tal-femiet ta' Vassalli fuq it-tagħlim tal-Siena. Kompli żżid x'inkludi daw il-femiet u taħseb li l-esperjenza tiegħu kompli tiddetermina daw l-istess femiet?
stedina hija ġabra ta' kull ma kiteb qabel. Isina ma nafx jekk kienx konxu li qed jagħmel hekk. Imma jekk ikollok taqra, issib li kull sentenza li kiteb il-Malti xi darba kien qala bit-Taljan fid-dizzjonarju fid-daħla tiegħu jew nkella bil-Latin fid-daħla ta' grammatika. Kollox. Jekk ma kienx irrepetija għax kien qed jitkellem fuq personali. Fil-fatt hija silta sabiħa ħafna għaliex qed jitkellem ġieli fuq l-esperjenzi tiegħu innifsu. Pereżempju meta jqgħod jgħidlek kemm għex barra u li qatt ma sema li n-nies ta' madwaru barra minn Malta jitkellmu ma' wliedhom bil-sin ieħor ħlief bil-sin art twelidhom. Jgħid hawnhekk biss ma smajtx dana. Sewa, jiġifieri hija interessanti ħafna bħala kitba. Bil-lejl binar jitħabat kien vassalli għax frasu kellu ħsieb li qatt ma jfalli jisbaħ jum il-Maltin ikunu ħilsaw ma'qudin għal Malta isbaħ tassew.